Jinsabu fl-aqwa tagħhom il-preparamenti għal festival tant popolari mal-Maltin, festival li jagħti spazju lit talent Malti biex joffru l-aqwa mużika Maltija oriġinali. Kollox hemm 20 kanzunetta li għamlita għas-semifinali tal-Festival Mużika Mużika li daħal fit-tielet edizzjoni. Matul is-semifinali l-parteċipanti se jkunu qed jipparteċipaw permezz ta' live auditions. Imbagħad fil-finali li se tkun qed issir fil-25 ta' Marzu ikun magħruf ir-rebbieħ ta' din l-edizzjoni. Oriġinarjament kienu 149 persuna li applikaw għal dan il-festival. Dan il-festival jagħti spazju li kantanti, awturi u kompożituri Maltin biex joffru mużika bil-lingwa Maltija. L-ewwel edizzjoni tal-festival kienet intrebħet mill-kanzunetta Ħarsa Biss interpretata minn Glenn Vella fil-waqt li t-tieni edizzjoni intrebħet mill-kanzunetta Bla Tarf interpretata u miktuba minn Kurt Kaleja.